Tkompli l-ħidma tal-kap ta' Partit Nazzjonalista Bernard Grech favur l-ambjent u l-kwalità tal-ħajja, żewġ temi li mistennija jkunu ċentrali fil-kampanja li ġejja. Dan kif matul il-jum ta' tnejn, il-kap tal-Partit Nazzjonalista żar l-uffiċini tal-Era fejn seta' jara x-xogħol siewi li jwettqu l-ħaddiema ta' din l-entità. Jum wara l-ieħor. Iż-żjara bdiet qalb il-ħaddiema kollha li jaqgħu taħt setturi differenti fosthom il-biodiversità u l-ilma. Wasa jara mill-qrib id-dedikazzjoni tal-impjegati u l-professjonisti kollha sabiex mhux biss jiġi salvagwardjat l-ambjent ta' pajjiżna, iżda jiġi assigurat ukoll li jkollna kwalità ta' ħajja aħjar. Jakkumpanjaw li kap tal-Partit Nazzjonalista għal din iż-żjara kien hemm ix-Shadow Minister Rebecca Borch u l-kandidata l-elezzjoni tal-Parlament Ewropew Norma Camilleri. Aktar tard Bernard Grech seta' jara l-makkinarju u l-vetturi li jintużaw mill-Era qabel attenda l-laqgħa ma' tmexxija tal-awtorità. Mhux biss il-Partit Nazzjonalista imma anka il-pajjiż irid jimxi f'direzzjoni fejn bl-ebda mod fid-deċiżjonijiet tagħna ma nkunu qegħdin nikkontradixxu il-ħidma li tkun qiegħed issir fl-waqt li nifhmu li jkun hemm interessi varji però ma nistgħu qatt nikkompromettu mas-saħħa tan-nies, ma nikkompromettu mal-ambjent tagħna, nikkompromettu ma li nipproteġu l-gżira tagħna, l-gżejjer tagħna Malta, Għawdex ovvjament u anke Kemuna. Fl-aħħar ġimgħat u xhur rajna li l-Gvern li kontinwament imbotta politika li bija eret l-ambjent ta' madwarna fosthom fil-Mossa u Marsalforn. Dan apparti politika ambjentali fqira min-naħa tal-Gvern tant ħaditna lura l-enerġija ġenerata mill-fuel li jħammeġ b'detriment tal-ambjent tagħna u għal saħħitna. B'differenza, il-Partit Nazzjonalista ppreżenta abbozz ta' liġi blan li l-ambjent nadif isir dritt fundamentali fil-Kostituzzjoni Maltija. Permezz ta' dan l-abbozz se jibda jsir skrutinju pubbliku dwar deċiżjonijiet ambjentali fil-waqt li jiftaħ aktar il-parteċipazzjoni pubblika fejn jidħlu deċiżjonijiet ambjentali.